Il-proġett biex Villa Anna Teresa f'San Ġiljan imbidlet f'dar residenzjali għall-anzjani rebbaħ lill-kumpanija tal-periti C+K Architecture żewġ unuri, l-aqwa bini pubbliku u kummerċjali u għall-aħjar disinn għall-arkitettura u struttura tajba. Il-perit Christian Spiteri wara l-fema li l-onuri merbuħa mill-kumpanija jirriflettu l-isforzi li saru biex l-ispazju mibni jinżamm fl-inqas livell possibbli, flimkien ma' interventi fil-ġnien kbir li hemm l-villa u li hu r-rarità għal San Ġiljan. Il-mod kif esprimejna il-volum il-ġdid ġol-ġnien bħala riflessjoni tal-villa l-antika fl-istess proporzjon, grammatika naturalment kontemporanja, pero naħseb kien suċċess li l-intervent ġdid qed jirrifletti il-villa il-klassika. Żied li fil-fema tiegħu jibqa' l-ġest kuraġġuż tal-peritu u l-iżviluppaturi li neħħew binja li tagħti triq. Kien hemm binja fuq it-triq illi qabel kienet tagħlaq il-vista tal-villa kompletament mit-triq illi b'kuraġġ eliminajnija dil-binja u bekk tajna lura lill-triq, lill-komunità il-vista ta' kważi ħaġar prezzjuż illi qabel kien moħbi u issa esponejnieh. Spjega li l-interventi fil-ġnien saru b'tali mod biex jgħaddi minn taħt il-binju jkompli fuq in-naħa l-oħra tas-sit. Dan hemm biex il-kompless residenzjali għall-anzjani Villa Anna Teresa tassew iservi bħala residenza tranquilla f'atmosfera ta' paċi minkejja li tinsab fil-lokalità ta' San Ġiljan magħrufa bħala l-Mekka tad-divertiment f'Malta. Unur ieħor fil-Malta Architecture and Spatial Planning Awards ingħata lil AP Valletta għal kunċett tal-ippjanar urban. Id-direttur ta' din il-kumpanija ta' periti David Felice qal li dan il-proġett ma kienx ikkummissjonat mill-gvern jew il-privat, iżda inizjattiva ta' grupp ta' periti li ħasbu fir-riġenerazzjoni ta' Wied is-Sewda waqt li kienu qed jaħdmu fuq proġett ieħor f'Ħalqorm stess. Spjega li l-proġett jiffoka fuq żona magħrufa l-arar wara li mal-medda ta' żmien il-Konkos ħabbos żona agrikola. Allora il-proposta kienet illi jiġi kontrollat l-ilma jinġabar u eventwalment jarġgħu jibnew konnessjonijiet li kien hemm bejn il-wied u ċ-ċentru tar-raħal, l-aċċess li hemm minn Wied is-Sewda għall-belt u li jarġa' jiġi riintrodott l-aspett agrikolu li llum huwa aspett importanti ħafna. Żied li dan hu l-futur tal-proġetti tal-iżvilupp urban billi fost affarijiet oħra jiġu riintegrati passaġġi li biżmien tbiddlu jew posthom ħaduhom il-vetturi u jiġu introdotti żoni pedonali biex jitlib l-aċċess tal-komunità lejn din iż-żona. Biex ngħaddu jekk trid mill-gris għall-aħdar, trid tara l-affarijiet kompletament bil-maqlub li tinħarsu lejhom illum. U naħseb di dan huwa aspett importanti, ma jistax nibqgħu nħarsu lej l-iżvilupp u l-progress fl-ambjent mibni fil-mod li qed nagħmlu, trid tagħmel l-affarijiet f'mod kompletament differenti. Temm jgħid li b'dan il-proġett xtaqu jindirizzaw dik li hemm ilha akbar sfida, bidla fil-mentalità dwar kif inħarsu lejn l-iżvilupp urban.